Nimxu għal aktar affarijiet fil-ġranet li għaddew qednilkom tibatulna l-mistoqsijiet tagħkom fuq il-coronavirus u rrid ngħid li mlejtuna. Irċevejna mijiet ta' filmati xi wħud battulna l-video tagħkom qed tistaqsu l-mistoqsija u oħrajn edna lit-tim tagħna ta' Xarabank biex jistaqsuhom. Biex inwieġbu kemm jista' jkun minn dawn il-mistoqsijiet għandna magħna live li tabib Chris Barbara inkarigat mill-laboratorji fejn bħalissa qed isiru testijiet tal-coronavirus f'Malta. Dr. Barbara, grazzi ħafna. L-ewwel mistoqsija Dr. Barbara minant Anita l-ewwel mistoqsija. Isma'ha. Issa mill-ewwel każ li kellna, tnejn biss għadhom fiequ kompletament minn dan il-virus, għalfejn barra minn Malta donhom il-każijiet ishom qed ifiqu iktar malajr u Malta qed jieħdu daqshekk fit-tul biex ifiequ. Iva Anita, nassigurak illi mhux għax Malti jew mhux Malti kemm idumu biex ifiequ, imma jiddependi mill-immunità ta' dak li jkun. Aħna semmejna li għandna dawk iċ-ċelloli bojot ishom is-soldati fid-demm illi daw qed jippruvaw jiġġieldu kontra l-virus ħajjeħilsu minnu. Issa dal-virus huwa ġdid u għadna qed nistudjaw u qed nindunaw illi hawn min jeħles minnu malaj dan il-virus u hawn min ma jkun baqalu sintomi ta' xejn imma jkun għadu qed iferrex il-virus mill-qtar, minn ħalqu, eċċetera. Aħna biex ngħidu li dak li ikun fih irridu nagħmlu dak is-swab li joħroġ darbtej wara xulxin li jkun negattiv. U anke wara dak li jkun meta ħareġ negattiv inżommuh perjodu qasir id-dar ukoll biex żgur ma jinfettax il-ħaddieħor bħala prekawzjoni. It-tieni mistoqsija mingħand Klara. Dr. Barbara, nafu li l-pandemija tgħaddi minn fażi differenti u jkollha wkoll il-peak. Hawn Malta fl-infażi wasalna u mill-infażijiet baqalna ngħaddu. Kif ser tkun il-peak tagħna? Grazzi. Iva, mela, domanda interessanti immens, naħseb kieku naf nirrispondik, nista' nserraħ moħħ anke għall-isptar l-affarijiet kif ser jiġru. Da dejjem jiddependi kemm dak li jkun se jżomm is-social distancing, tajjeb. Aħna nafu illi jekk inti ma tagħmel xejn, żewġ persuni ferxuha lil 5 min-nies, jew inkella persuna wieħed irxerrida lejn 2.2 min-nies. Iktar ma nieħdu miżuri biex il-virus ma jaqbix minn persuna għall-oħra billi aħna noqogħdu ġewwa, iktar hemm ċans li l-virus minn persuna ma tinfirix għal 2.2 imma tinfirex għal menu għal wieħed. Jew nixtiequ aħna li tinfirex għal inqas minn wieħed. Kemm se jkollna każijiet jekk jidħlux kwantità ta' nies ġol-isptar? Meta ħanilħu l-quċċata ta' din il-grafika u meta aktar nippruvaw neħilsu minn din is-social distancing u forsi nibdew narġaw naraw il-ħwienet jibdew jiftħu, eċċetera, dejjem jiddependi minn kemm dak li jkun qed iġib ruħu jobdni daw l-awtoritajiet fejn qed jgħidu noqogħdu l-bogħod minn xulxin. Naqslu jdejna biex il-virus ma jaqbix minn persuna għall-oħra. Iktar ma nniżlu din l-R value ngħidula inqas minn wieħed, iktar se tgħaddi malaj u inqas se naraw każijiet. Però rrid infakkar li mhux bil-fors naraw mowġa waħda imma jista' jkollna xi mewġ ieħor iktar baxxi l quddiem. Il-mistoqsija li jmiss mingħand Debora. Fl-ewwel Xarabank inti kont tajt l-idea illi l-virus irid ikun fuqek biex jittieħed, però issa qed naraw li anke jekk ma jkunx ħareġ il-virus u ma jkollokx sintomi tiegħu, xorta waħda jista' jittieħed għal ħaddieħor. Dan x'ġara eżatt jista' jkun li jinbidel il-virus? Ekku, le ma naħsibx li għalkemm il-virus dejjem bil-mod dejjem jagħmel żbalji żgħar fir-replikazzjoni tiegħu, però mhux dik ir-raġuni. Ir-raġuni hija li llum iktar qed nindunaw u nintebħu biktar proprjetajiet ta' dal-virus. U llum qed insibu illi il-virus anke qabel ma tibda tagħtik dik it-tqaħħieħa, is-sola xotta, minn qabel dak il-perjodu diġà inti tkun qiegħed tferrex il-virus mhux f'kulħadd imma f'ċerti nies u hemm min kważi jgħidlek l-unika sintomi li kelli kien xi daqsxejn nuqqas ta' xamm jew qed inbagħti biex intiem xerti affarijiet. U f'dak il-perjodu dak li jkun diġà jkun qiegħed ixerret il-virus. Allura dawn huma dawk li ngħidulhom asymptomatic spreaders qed iferxu l-virus mingħajr m'għandhom daw is-sintomi tal-irjeħat jew respiratorji.
Okay, il-mistoqsija li missija minn għand Joshua. Tabib nitolbok iżżomm daqsxejn fil-qosor għax hemm ħafna mistoqsijiet, kif taf. Jżomm aktar fil-qosor. ċertu tobbat jgħidu dan il-virus jista' jittieħed mill-arja wkoll. Dan hu minnu u jekk mhuwiex minnu, jista' eventwalment dan il-virus jevolvi biex jiġi jittieħed mill-arja wkoll? Mela, le, dan il-virus ma jittieħedx mill-arja, jittieħed minn qtar. Pero jekk namlu proċedura, per eżempju ġo l-isptar ta' ventilazzjoni ta' pulmun ta' pazjent, tajjeb, hemmhekk minn dak il-qtar jista' jsir fwar, però mhux mill-arja li jittieħed. Meta l-virus jibda jagħmel ċertu bdil jew żbalji jew mutations, tajjeb, ħafna drabi iktar se jsir fjakk. Però fil-mediċina m'hemmx regola ġenerali, tajjeb. Ma naħsbux li għandha ssir, però kollox possibbli fil-mediċina. Il-mistoqsija li jmiss minn Maja. 95% ta' nies li mietu skont il-World Health Organization huma kollha anzjani. Imma mbagħad hemm dawk il-5% l-oħra, 2500 ruħ, dawn ikunu żgħażagħ jew inkella tfal żgħar. Allura dan x'jiġri biex ikunu mietu? Iva, mela, il-propja infezzjoni ħafna drabi se tidħol fil-pulmun. Fil-pulmun mhux se jkollna ossiġnu biżejjed, kif ma jkollokx ossiġnu, il-qalb se tħabbat iktar biex jibda jasal l-ossiġnu fit-tessuti kullimkien, min ikollu problemi oħra barra din, inkluż il-qalb, eċetera, l-iktar se jkun vulnerabbli jew kondizzjonijiet oħra. Issa f'dal każ tal-coronavirus jew COVID-19, tant qed naraw numri kbar ta' nies illi ġew infettati, illi kultant tara dawk li ngħidulhom l-outliers ukoll. Jiġifieri naraw anke nies li għandhom età iktar żgħira li m'għandhomx mart ieħor jew komorbidità, u allura xorta kultant naraw daw in-nies illi l-virus ikun ħakimhom sew, ikkawża mart respiratorju sew, u jaffettwa u jista' jwassal ukoll anke għal mowt fetali ma nkunux qed nistennewha. Tifla ta' 9 snin jisimha Elisa batet ilna dan il-video bi 3 mistoqsijiet, isma'hom. Hello, jina Elisa, u għandi 9 snin. Għandi 3 mistoqsijiet fuq dan il-bija coronavirus. L-ewwel ħaġa jekk ħammutu biha il-korona, kif ħammutu ħnaqbdu mmutu jew ħambatu ħafna? Mistoqsija ommi nes u taħdem night duties qabel ma titlaq ix-xogħol dejjem ngħidha ma ġejja lura jew le. It-tret mistoqsija in-nanna tiegħi nimmissjahom ħafna u nixtieq nagħtihom bewsa kbira u taniqa. Meta ħanmur narahom jiena? Iva, insellimlek Elisa, toqgħodx tinkwieta, ħanajdlek ara ħafna affarijiet importanti li semmejtli. Mela, l-ewwel ħaġa importanti li n-nanniet xorta tibqa' tarhom, però inti ma tix tagħmilhom ħsara, tajjeb, allura dejjem importanti illi inti anke b'mod virtwali kif qed narak jien bħalissa fuq it-television se tarhom għaliex għax jekk tmur ħdejhom u għal ħares qatt ikun hemm il-virus qed jikkontamina il-ħwejjeġ, il-ġilda tiegħek, eċċetera, jew il-qtar, inti tista' tgħaddiha lin-nanniet u inti tant tħobbhom ma tixtieqx li jiġrilhom xejn. Il-mama tiegħek hija ners, allura hija waħda min-nies li l-iktar qiegħda tgħin il-ħaddieħor biex dan jgħaddilu. Minn hawnhekk innaqlala l-kappell għax din hija altruista tħobb il-ħaddieħor, iva kollha aħna jkollna element ta' biża' għax nibżgħu li nistgħu nimirdu aħna. Imma dak li jkun tant ikun professjonali fix-xogħol tiegħu illi meta nieħdu l-affarijiet kollha bil-galbu tajjeb mingħajr paniku ta' xejn m'għandhomx imorru ħażin l-affarijiet tagħna. Jiena niltaqa' ma' ħafna viruses oħrajn, semmejt fi programmi oħrajn u qatt ma ġralli xejn, però dejjem nibqa' attent. U l-mama brava ħafna u se toqgħod attenta u xorta nibżgħu imma nibqgħu attenti. Tajjeb? Ġifieri dawn huma kollha affarijiet importanti ħafna li noqogħdu dejjem attenti għalihom. Mark, ma nafx kien hemm xi domanda oħra li Le, kollha weġibthom. In-nanniet, il-mama u l-ewwel waħda ma nafx kieti ma naf li weġibta. Mela, il-mistoqsija li jmiss minn ċaxa. Bira fuq CNN intqal li nofs l-Ewropa ħarġet obbligatorja li noħorġu bil-maskja. Fil-każ tagħna aħna issa nagħmlu mir-raġuni għal ftit ilu anke fuq programmi lokali rajna li intqal li l-maskla m'għandniex għalfejn ilbsuha u saħansitra intqal ukoll li xi kultant qar jekk toħroġ bil-maskla.
Kod naqra xettika fuqha din ngħidlek il-verità għaliex qar qatt ma tista' jkun għall-fatt li anke n-nurses u t-tobba li huma daqshekk fil-qrib mal-marit il-maskla jilbsuha. Fil-każ tagħna aħna l-Maltin, l-imdirettiva ħanobdu dik li qalet il-ħu li ma nilbsux il-maskla, jew inkella dik li qed jagħmlu nofs l-Ewropa li l-maskla tilbisha u saħansitra hija obbligatorja. Grazzi u nsellimkom. Grazzi, sellimlek jien ukoll. Iva, domanda intelligenti immens, nafu anke di issir diskussjoni anke bejnietna t-tobba u l-professjonisti u anke istituti differenti għaliex għax naraw nofs l-Ewropa kif qed inti jilbsu, nofs l-Ewropa ma jilbsux, iċ-Ċina jilbsuha pereżempju. Mela il-maskra x'inhi aħna ngħidu il-maskra tal-kirurgu, surgical mask, tajjeb. Mela f'dak il-każ il-maskra se tilqalek it-taqtir biex inti ma tinfettax il-ħaddieħor. Issa l-għaqda dinja tas-saħħa tgħidlek illi sakemm tilbes il-maskra u sakemm tnaħħiha, jekk inti għandek dak it-taqtir, hemm ċans li din tiġi infettata, inti tmiss wiċċek u allura se tkun iktar ta' periklu għalik. Però fl-istess ħin, jekk kulħadd jilbes il-maskra, allura inti se tipproteġi, speċjalment semmejna ftit ilu, illi hemm min m'għandux sintomi u jista' jkun qed itajjar il-qtar fuq ħaddieħor, allura inti se tipproteġi lil ħaddieħor. Billi tilbes il-maskra mhux se tipproteġi lilek innifsek, imma għandek min jgħid tipproteġi lil ħaddieħor. Aħna qed naraw kif qed jivolvu dawn l-istudji xjentifiċi. Preżentement qed nimxu ma' xtajt l-għaqda dinja tas-saħħa, però sintendi nibqgħu nevalwaw istituti oħra x'qed jgħidu u jekk naraw illi kulħadd jilbes il-maskra u dina se tnaqqas illi jinxteret il-virus, sintendi l-awtoritajiet perswas illi jieħdu d-deċiżjoni tajba. Il-mistoqsija li jmiss mingħand Xandru. Ħafna nies qed jaslu l-frott u l-ħaxix tagħhom bid-diżinfettanti jew bis-sapun. Jekk taħslu bl-ilma biżejjed. Iva, Xandru, ma naħsibx li huwa biżejjed għaliex il-virus ġo fih jekk kif konna semmejna fl-ewwel programm anke fuq Xarabank stess, konna għadna illi għandu isu gris ġo fih. U jekk aħna nużaw l-ilma bis-sapun, dan ħajinfaqax iħollu dak il-gris. Jekk tuża l-ilma biss, dak il-gris ma jinħalx. Allura importanti illi aħna nużaw xi detergent ħafif biex naqslu il-xejjex u l-frott tagħna u mbagħad wara tlaħalħu bl-ilma, u mbagħad ma jkollokx inkwiet tista' tieħdu. Wara ħsel idejk dejjem. Tabib, jekk xi ħadd mistuffiha bil-virus imbagħad inti tikollha wara jaqbdek ma vera fil-qosor. Imma qed ikollha mhux għax tkun kilta, imma għaliex tkun ikkontaminajt in-nifsijiet tiegħek u l-virus jidħol mis-sistema respiratorja. Mhux għax tkun niżlet fl-istonku ġifieri. Assolutament. Fl-istonku għandna laċtu u ma jħallix vijabbli. Il-mistoqsija li jmiss mingħand Marilyn. Dr. Barbara, l-ġimgħa l-oħra sirna nafu minnu vulnerabbli biex joqgħod iktar attent. U ħafna kienu dawk li staqsew. Allura persuna li tbati minn pressjoni għolja u li tieħu l-mediċina u li hija marda kronika l xuħud. Mhijiex vulnerabbli, m'għandix riskju akbar. Mella, domanda interessanti ħafna wkoll, jekk il-pressjoni mhijiex ikkontrollata, hemmhekk tiġi vulnerabbli. Imma jekk inti qed tieħu l-pilloli u l-pressjoni hija kontrollata, allura inti isek m'għandekx il-marda u ma tibqax vulnerabbli f'dak il-każ. Ok, il-mistoqsija li jmiss mingħand Polien. Min għandu l-coronavirus, għaliex ma jagħmlulux tabella mal-bib ħalli l-ħaddiema ma jmorrux jaħdmu għandu. Iva, interessanti wkoll, jekk se tagħmel tabella mal-bib, inti se tagħmel stigma fuq dak li jkun, kif kien jiġri meta kien hemm il-pesta, eċetera. Però għandek punt hemmhekk għax inti jekk jiġi xi ħadd id-dar u ma jkunx jaf, jien naf ġej xi ħadd ħajamillek xi servizz essenzjali, pereżempju d-dar. Dan għandu dritt ikun jaf. U għalkemm għandna l-liġi tad-data protection, il-liġi tas-saħħa pubblika se tagħtih il-permess il dak li jkun li se jidħol id-dar jistaqsik jekk inti hemm xi mart li huwa infettiv. U inti bid-dover trid tgħidlu għax inkella sintendi jistgħu jittieħdu l-passi kontrik. Il-mistoqsija li jmiss mingħand Michela. Tara ħasramba li l-Prinċep Charles għaddilu daqshekk malajr u kif l-Ingilterra joqogħdu 8 ijiem u aħna qed noqogħdu 14-il ġurnata ġewwa.
Mela dan mhux l-istess virus. Iva, mela, il-virus huwa l-istess, identiku totalment, imma mhux kull pajjiż qed jieħu l-istess miżuri bħal kull pajjiż ieħor. Mela aħna nafu l-inkubazzjoni ta' dan il-virus hija ta' 14 ġurnata. Jiġifieri mill-ġurnata li inti ġejt infettat sakemm jistgħu joħorġulek is-sintomi. Issa, ġeneralment, ħafna drabi, s-sintomi joħorġu saħam minn 5 ijiem, minn 2 sa 5 ijiem. Però hawn każijiet oħrajn fejn is-sintomi joħorġu fl-14 jew 12 ġurnata. Aħna żgur li mhux se nħallu dak li jkun joħroġ qabel joħorġu daw is-sintomi jew l-inkubazzjoni għaliex hemmhekk ikun hemm ir-riskju li dak li jkun qed ixerret il-virus u jinfetta lil ħadd ieħor. Infatti kif għadni kemm għad ftit ilu irridu naraw li joħorġu żewġ swabs negattivi konsekutivament, ġifri wara xulxin, u mbagħad wara l daw joħorġu negattivi dak li jkun inħallu għal perjodu ieħor id-dar biex inkunu żguri li l-virus mhux qed inxerduh ma' xi ħadd ieħor biex nipproteġu lil ħadd ieħor u n-nies vulnerabbli. Il-mistoqsija li jmiss mingħand dat tifel, saqsik hekk. Min jaf kieku n-nies kollha ta' Malta imorru għal test tal-coronavirus u min jirriżulta pożittiv? Ikollu trattament li hemm bżonn u minn lej jibqa' d-dar. Naf li dan ma jistax isir f'ġurnata, imma probabbli jista' jsir f'ġimgħa. Proset, intelligenti ħafna. Iva, idea tajba ħafna kieku nistgħu nagħmluha dil-biċċa xogħol. Mela, il-problema hija li meta inti tieħu swab u inti għadek ma ħarġulekx is-sintomi, mhux dejjem se ssibu il-virus, allura jiena nista' nagħmellek it-test ta' swab, ngħidlek li inti negattiv u inti xorta wara ftit ġranet toħroġ li inti pożittiv. Jiġifieri aħna li qed nagħmlu preżentement huwa nippruvaw nieħdu swabs kemm jista' jkun u nilħqu nies kemm jista' jkun. U l-iktar li nies li nsibulhom livell li tal-virus huma dawk in-nies li joħorġulhom is-sintomi. Kieku niskrinjaw il-kulħadd bis-swab ukoll hija idea tajba, però se jaqbżulek numri ta' nies ukoll li ma jkunx għadu ħareġ il-doża tal-virus ġo fihom u s-swab jiġik negattiv. Ideja tajba imma, toġobni. L-aħħar mistoqsija ta' bipar speċjal ħin. Illum dal-għodu waqt il-briefing il-professor Xarabank qalet li kien hemm każ ġdid ta' mara pregnant illi kellha l-virus. Issa di qatt ma kienet ħarġet mid-dar, di minn fejn laqtitu. U dak ifisel il-baby kellu wkoll il-virus awtomatikament. Iva, mela, kif semmejna qabel, il-virus mhux se tara huwa inviżibbli tajjeb u b'xi mod dan l-virus qabeż minn ħadd ieħor għal fuq din il-mara. In-nies li huma jew nisa li huma tqal se jkunu iktar vulnerabbli ta' xi possibilità ta' komplikazzjoni fit-tarbija, speċjalment għaliex jekk jitlala d-deni din il-mara importanti li nżommula it-temperatura normali, il-fetu tajjeb huwa diffiċli biex jikkontrolla il-temperatura għaliex inaqqas il-temperatura min-naħa tal-kurdun biss, allura ma tantx se jkun effiċjenti. Jiena perswas li l-affarijiet imorru sew għal dis-sinjura, però importanti illi d-deni dejjem nikkontrolla u ma nħallhomx jitla wkoll. Minn fejn ħadditu dil-mara ma nkunx nista' ngħid imma minn x'imkien dana jkun qabeż minn xi ħadd tal fuqha. Dr. Barbara, grazzi ħafna u fisem il-Maltin u Lawċin kollha nixtieq ngħidlek grazzi u prosit kbira tax-xogħol li qed tagħmlu biex issalvawlna ħajjitna. Grazzi ħafna u lejli